Carmel Sacco ta' 45 sena minn Ħalkirkop jammetti fil-qorti li vvinta li kien jaf minn difen ħajja l-kelba li aktar tard ingħatat l-isem ta' Star. Il-kelba rnexxiela tgħix minkejja li nstabet midfuna fil-ħamrija b'imneħra biżbarra, bit-tejp maħalqa biex ma tieħux nifs u idejha u saqajja marbuta f'daqqa. Frasa ferita kbira kkawżata minn tir sparat frasa mill-viċin. Wara jiem ta' investigazzjoni, il-pulizija kienet waslet biex arrestat lil kuġin tal-mara tal-akkużat u dan wara li Carmel Sacco allegatament kien irrapportaħ li difen lill-kelba fl-għalqa tiegħu. Ir-raġel li rapporta Sacco iżda reġa' nħeles wara li nstab li dan kien ilu ma jidher fl-għalqa fejn instabet il-kelba. Kien għalhekk li Sacco ġie arrestat mill-pulizija mixli bi frejma fuq il-qarib tiegħu u li rrapporta rejat li kien jaf li ma sarx. Huwa ammetta l-akkużi miġjuba kontrih bil-kawża tiġi differita għal 30 ta' Ġunju u mistennija sentenza. Huwa ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €1,000 u garanzija personali ta' €3,000.